Joanna Spiteri, infermiera ta' 47 sena li l-bieraħ ma kienet xogħol imma kienet ma' binta tom fil-bajja sabiħa f'Bilżebbuġa. Bilżebbuġa mhuwiex il-post is-soltu tmur tom fih Joanna, iżda l-bieraħ kienet mistiedna l-festin flimkien ma' binta. X'kien se jiġri ftit wara, Joanna ma kienx taf, iżda ċertament kien il-mument li nkurnaħħa bħal eroj għax l-infermiera salvat minħal il-mewt tifel ta' 6 snin li kien ereq fil-baħar u nstab wiċċu l-isfel. Fil-li qegħdin nomu, fil-fdaqqa waħda nisma' xabajjat ftit il-bot minni u nara mara t-tella titprova tella tifel mis-sellum ta' fejn il-ġeti ta' District 5 u mill-ewwel kien jidher ħażin dat-tifel. U qomt niġri ħdejja insomma u bdejt ngħidulhom biex ipoġġuh fuq il-moll. Insomma, u jiena sejra nom hekk bdejt ngħid speċi biex il-bambin jgħin għax kont naf għax sejra it-tifel mill-ewwel kien jidher ma kienx tajjeb u kien jidher so lifeless hekk. Ma' Joanna ltqajna ftit pass il-bot mid-dar tagħha fejn fi ftit kliem spjegatilna l-proċeduri mediċi li għamlet sabiex issalva ħajjed dan it-tifel ġkejken, anke flimkien ma' apparat li provdew il-lifeguards sas-Salib l-Aħmar. Aktar tard anke wasalt il-mediku mill-isptar Mater Dei. Msaħtlu malaj wiċċu mill-ilma li kellu u mill-bżieq tiegħu b'kollox u hekk. Tajtu ġiex nifsijiet minħalqu. U dejtlu għamintlu cycle ta' CPR ġifiri. U kif għamintlu da cycle ta' CPR u għarġajt għanibda niċċekjaħ, bdejt inħoss il-heartbeat minnaħa tal-onq li bdiet ġejja bil-motek, insomma, u bdejjem tiżdietek u f'daqqa ta' tifel gaspja hekk, aħna ngħidulu gasping aħna hekk, u gaspja u dak il-ħin ringrazzjajt il-bambin bistu fuq moħħu, speċi kienet ħaġa vera emozjonali. Jaqaltilna li ħajjed dan it-tifel kienet qed toqrob lejn tmiema. Kulur tiegħu kien mebdul totalment, ġifieri, kien jidher li kien qiegħed fi stat kritiku ħafna u li jekk ma jsir xi ħaġa speċi tifel kien qed imut bażikament. Joanna anke bħala iddeskrivit kemm dan il-mument kien wieħed emozjonali għaliha, iżda fl-istess kien ta' sodisfazzjon anke bħala infermiera. Jiena apparti li jiena ners, jiena ukoll. Allura l-ħsibijiet tiegħi huwa lejn l-omm u l-missier ta' dan it-tifel, il-ħsibijiet tal-familja, traċedja u hija xi ħaġa li qas biss trid taħsebha jew tgħaddi minn naħseb wara tgħixha. Għandi t-tifla tiegħi għandha 8 snin, ġifieri ftit hemm il-bot minnha t-tifel, allura kienet xi ħaġa li I had to do something and I did it. Fimt, aħna nurses nkunu fejn nkunu dejjem nibqgħu nurses. Sa dan it-tant permezz ta' kitba fuq il-medja soċjali l-Ministru tas-Saħħa Joe Etienne Abela irringrazzjaw ta' ġieħ lil Joanna flimkien ma' persuni minn diversi dipartimenti oħra u sejjaħ lil din il-mara bħala eroj.